Il-Ministeru għall-Infrastruttura ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jidħlu proċeduri ġodda fil-qasam tal-industrija tal-bini u tal-kostruzzjoni. F'istqarrija li fiha tħabbret riforma oħra, il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch qal li l-proċeduri l-ġodda se jkomplu jsaħħu regolamenti f'din l-industrija. Qal l-Aġenzija tal-Bini u l-Kostruzzjoni ilha xhur taħdem biex tirrevedi l-liġijiet li jirregolaw l-industrija tal-bini u tal-kostruzzjoni. Sostna li liġijiet mhux biss jiġu aġġornati biex jirriflettu żminijiet tal-lum imma se jissaħħu b'kollaborazzjoni ma' entitajiet oħra skont il-bżonn, kif ukoll b'konsultazzjoni sħiħa ma' daw kollha involuti. Fost oħrajn b'dawn il-proċeduri l-ġodda se jiġi amalgamat formularju b'informazzjoni komuni bejn l-Awtorità tal-Ippjanar u l-Aġenzija tal-Bini u l-Kostruzzjoni. B'hekk se jitnaqqas l-ammont ta' formuli li kienu jiġu sottomessi lill-awtoritajiet differenti kif ukoll tiżdied l-effiċjenza kemm fis-sottomissjonijiet u fil-proċessar tagħhom. Dr. Borch stenna li l-Gvern irid li f'kull ħin wieħed ikun jaf x'responsabilità għandu fuq sit ta' kostruzzjoni jew bini jew twaqqih u nnota li fil-prinċipju anke l-periti qegħdin jaqblu mal-proposta tal-Gvern. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar Krista Ġus qal li l-formularju l-ġdid se jagħti informazzjoni b'mod ċar fuq x'inhi r-responsabilità tal-perit u sostna li l-ħidma tal-Gvern fir-rigward ta' aktar responsabilità, sigurtà u trasparenza ser tkompli għaddejja sabiex l-industrija tal-bini u tal-kostruzzjoni tkun waħda sostenibbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.